F'20 minuta fuq ir-radju tiegħu il-Kap Nazzjonalista Delia fetħilha b'dadja ta' negattività u spiċċa jagħmel dikjarazzjonijiet surreali fosthom fuq il-familji Maltin u Għawdxin li ma jistax ikollhom iżjed tfal. Ħajkun hemm diffikultajiet kbar. Ħajkun hemm mażliet li diġà qed nisimgħu bejn ikel u mediċina li għandna żgħażagħ tagħna, li għandna l-familji tagħna li ma jistgħux ikollhom familja li jridu ikbar. Quddiem miżuri favur il-familji fosthom it-trasport b'xejja tfal kollha tal-iskola, Delia poġġa l-amat u kompla b'ħanċra daqsix bħal ta' qablu. Dan huwa gvern li tilef ir-ruħ soċjali bla boxla soċjali il-falliment tal-gvern. L-inkonsistenza ta' Delia komplet bħal fil-proġett tal-mina u anki issa dwar in-nomina ta' Ħena Dalli, fejn hu jgħid li ħajappoġġjaw ta' madwaru jattakkaw in-nomina Maltija. Fuq ir-radju Delia rrikonoxxa li l-gvern jagħti l-flus fl-idejn flok jieħu bit-taxxi. Nut l-gvern joqgħod jagħti ċifri isma' illi żdidna 4 euros, 5 euros, 10 euros. Delia kritika wkoll is-settur edukattiv. Għax tfisser illi fl-edukazzjoni mhux qed nagħmlu investiment. U din id-dikjarazzjoni għal anke meta ma setax iġerraħ il-fatt li l-gvern investa 10 miljun euro f'laboratorju u klassijiet ġodda fl-iskejjel kollha sekondarji tal-istat biex l-istudenti jitgħallmu suġġetti vokazzjonali ġodda fost l-oħrajn biex jiftħulhom toroq u opportunitajiet oħra. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.